ma kont nafxejn jibdej sorpriż bħal-ħafna, sirt naf ċemplu li minn Malta. Kont għaddej fit-triq u nirċivi telefonata mman t-koppja ħbib tijaj. U għallu li l-papa kien għadu kif għamil din il-ħabba din il-nomina. N-nis li għanwa inten iħor biex neħx il-vokazzjoni saċerdotali tijaj fil-Knisja bris il-bnedmejn. Faqda iktar mal-Papa Francesco. Kif tħares l-qoddim issa għal din il-ħatra, anke l-qoddim? Minni jien ma nafx ifisser. Naf li għandi l-uffiċċju li bdejt xahar ilu fil-segreterija tas-sinodu tal-isfijiet u nipprova nagħmel mill-aħjar li nista' ħalli ngħin biex il-komunjoni fil-Knisja tkompli tissaħħaħ.